San Ġwan Pawlu II eżistijaj fl-ewwel enċiklika li kien tali l-Knisja li ġib l-isem il-feddej tal-bniedem fejn hemmhekk il-Papa jirrifletti ċ-ċentralità ta' Kristu fil-ħajja tal-Knisja u fil-ħajja tal-umanità. Il-Papa kienu rjena hemmhekk sentenza ħelwa jgħidilna li l-bniedem huwa t-triq għall-Knisja. Il-Knisja tittgħaddi mill-ħajja tal-bniedem sabiex tgħin lill-bniedem jiltaqa' ma' Ġesu Kristu. Però jekk naqraw b'attenzjoni ftit aktar l-isfel f'dik l-istess kitba, il-Papa Ġwanni Pawlu II jgħid il-familja hija triq għall-Knisja. Jiġifieri jeżistijaj Ġesu fil-Knisja irid jgħaddi mill-familji tagħna. U kull tiġdid fil-Knisja iseħħ ukoll, mhux biss imma wkoll, daqskemm tiġġedded il-ħajja tal-familja. Għaliex il-familja jeżisti kif nafu, kif tallimna l-Knisja diversi drabi li smajnija ma nibqgħu ntambruha biex niftakruha, hija l-bażi tas-soċjetà, però hija wkoll il-bażi tal-Knisja. Il-Knisja li sejjaħ il-familja bħala l-Knisja domestika, l-Knisja tad-dar. U allura kull tiġdid fil-ħajja tal-Knisja bil-fors f'xi mument irid imiss it-tiġdid tal-ħajja tal-familja. Irid imiss il-vokazzjoni ta' żwieġ u l-familja. Fi żminijiet tagħna eżistijaj nafu lkoll kemm aħna kemm ir-realtà li aħna ngħixu fiha mill-aspett soċjali mhijiex dejjem ħanidu hekk tiffavorixxi, mhix dejjem tippromovi, mhix dejjem issaħħaħ, mhix dejjem tiggarantixxi il-familja naturali. Jiġifieri raġel u mara faqda ta' żwieġ li ma jinħallx li minn din l-għaqda jitnislu l-ulied. Ir-realtà eżistijaj, mhux ħanoqgħod nidħol fid-del tagħha mhux is-suġġett tagħna llum, hi dik li hi. L-aspetti biex ngħidu hekk kulturali, il-mod kif in-nies jaħsbuha, jirraġunaw, min ma jemminx fir-realtà ta' żwieġ, min ma jemminx fi żwieġ li jibqa' dejjem, min ma jemminx fi żwieġ miftuħ għall-ħajja d-don tal-ulied. Min forsi jemmen fir-realtà ta' żwieġ imma mbagħad iċ-ċirkustanzi ta' ħajtu ġewluh joqgħod pass lura li jersaq żwieġ jew li jkollu tfal. Mill-aspett legali jeżistijaj nafu li anke l-liġijiet tagħna f'pajjiżna mhumiex pro il-familja naturali, il-familja kif irida Alla, imma huma aktar pro ixaqilbu għal forom ta' relazzjonijiet li jixtieq il-bniedem. U hemm differenza kbira dwar dan. F'dan il-kuntest eżistijaj, il-Knisja ħasset il-bżonn fil-persuna tal-Papa illi jiġbor flimkien numru ta' sfijiet madwar id-dinja biex jitolbu u jirriflettu eżistijaj x'għandha tkun il-missjoni tagħna bħala Knisja, bħala komunità nisranija f'din is-sitwazzjoni, f'din ir-realtà li l-familja qed tgħix illum il-ġurnata. Ċertament di mhix l-ewwel darba li l-Knisja qed tagħmilha. Il-Papa Ġwanni Pawlu II wkoll kien sejjaħ hekk dan numru ta' sfijiet li jiltaqgħu flimkien, il-kelma teknika li tuża l-Knisja hija sinodu. Sinodu huwa mixja flimkien, mela l-isfijiet li qed jagħmlu mixja flimkien mal-Papa biex jifqu u jirriflettu. Din kien għamilha Ġwanni Pawlu II fejn tidħol familja u l-Papa Franġisku qed jagħtiha enfasi qawwi, tant li qed isejjaħ żewġ sinodijiet fejn tidħol il-familja. L-ewwel wieħed propju se jkun bejn il-5 u 19 Ottubru ta' din is-sena 2014. Huwa propju f'dan il-kuntest eżistijaj hekk ta' dak li l-Papa qiegħed isejjaħ il-Knisja f'dan iż-żmien, hekk li xtaqt li aħna illi minn ġimgħa l-oħra nirriflettu dejjem fuq xi aspett ta' tiġdid tal-ħajja tal-Knisja. Illum nifqu daqsxejn ftit fuq dan il-bżonn ta' dan is-sinodu illi l-Papa qed isejjaħ u nixtieq nipproponi xi ħaġa partikolari min-naħa tiegħi. Qabel ma nagħmel il-proposta, hekk nixtieq infakkar f'xi ħaġa li qal il-Papa Franġisku meta ddikjara qaddisin il-Papa Ġwanni 23 u l-Papa Ġwanni Pawlu II.
Il-Papa Franġisku kien laqqaħħom flimkien dawn iż-żewġ papiet biex iddekjarhom qaddisin u kellu din it-tema partikolari għal il-Papa Ġwanni 23 huwa l-Papa tal-Konċilju Vatikan II huwa l-Papa li kien luftuħ kbir għall-Ispirtu Santu. Imbagħad qalilna li l-Papa Ġwanni Pawlu II huwa stess xtaq li jibqa' jkun magħruf bħala l-Papa tal-Familja. U nafu kemm il-Papa anke tbatijiet tiegħu kien offra għall-familja, kien qala f'wieħed mill-Anġelus tiegħu darba minnhom fi Pjazza San Pietru li hemm bżonn kien qal kliem, hemm bżonn li l-Papa jibati għall-familja. U l-Papa Franġisku qed jgħidlek, dawn iż-żewġ papiet għandhom jgħinuna biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu il-Knisja tista' taraf kif għandha timxi mal-familja fiċ-ċirkustanzi tal-lum. U allura biex ngħidlek għandna dan is-sinodu eżisti tal-isfijiet anke fid-dawl ta' dil-kanonizzazzjoni ta' daw iż-żewġ papiet. Ġwanni 23 is-simbolu tal-ftuħ tal-Ispirtu Santu, Ġwanni Pawlu II is-sinjal tal-familja, il-Papa tal-familja. Aħna eżistiji ma nistgħux bħala komunità nisranija waqt li l-Knisja fuq livell universali se tgħix dan il-mument profond, mument li huwa ħafna importanti. Ma jistax ikun illi aħna noqogħdu barra minnu. U nistgħu nkunu parti minn dan li se jiġri. Ċertament mhux billi imorru aħna s-sinodu, jiġifieri is-sinodu l-Papa jsejħa l-isfijiet biex jitolbu jirriflettu, jkun hemm xi esperti fil-qasam li jagħtu anke d-dawl tagħhom. Però l-Papa jixtieq ħafna li aħna nkunu involuti. U l-ewwel mezz kif aħna stajna konna nkunu involuti huwa bil-survey, bil-kwestjonarju illi l-Papa bat għal kull persuna li setet wieġbet għalih. Ċertament li kien hemm xi mistoqsijiet li kienu ftit diffiċli f'dan is-survey, f'dal kwestjonarju, forsi mhux kulħadd ħassu parti li seta' jweġibhom, u dik kien hemm raġuni għaliex dak il-kwestjonarju oriġinarjament ma kienx intenzjonat li jkun imqassam hekk għan-nies, imma kellu jkun imqassam għal grupp ta' persuni biex jgħinu l-Knisja tirrifletti. U dak kien imħejji fi żmien il-Papa Benedittu. Imma mbagħad meta sar il-Papa Franġisku xtaq li dan iwessa ċirku ta' konsultazzjoni wiesa biex jisma' iktar. U allura il-materjal li kien diġà lest ma kienx ħanejdu hekk dejjem adattat għal kulħadd. Però naħseb kienet l-ewwel tentattiv min-naħa tal-Papa pożittiv, ċertament lek isir ieħor m'għandix dubju li jkun ta' natura differenti. Dak l-ewwel mod kif stajna nkunu involuti. Però hemm it-tieni mod eżistijej illi l-Papa nnifsu talab illi aħna nkunu involuti bih. Il-Papa Franġisku fil-festa tas Sagra Familja, il-familja mqazza ta' Nazaret, ta' din is-sena, allura qed nitkellmu fi Jannar ta' din is-sena, talabna sabiex aħna nitolbu għal dan is-sinodu. Li aħna nitolbu mhijiex ara mela min jista' jitkellem u jagħti l-pariri u le l-bqija tal-oħrajn jitolbu ishom dawk m'għandhom xejn jagħmlu mhumiex tajbin biżejjed le eżisti meta nirraġunaw hekk vera ma fimniex il-qawwa tat-talb. Jekk dan li tkun sinodu immexxi mill-Ispirtu Santu ma jistax ikun li ma jkunx hemm talb. L-Ispirtu Santu jiġi biss fejn hemm it-talb. Pentekoste isseħħ f'kuntest ta' ħajja ta' talb. L-Apostli laqgħu l-Ispirtu Santu jitolbu ma' Marija. U allura biex ngħidlek is-sinodu irid ikun ukoll ċenaklu fejn l-isfijiet jinġabru jitolbu wkoll bejniethom anke mal-Madonna. Però ċenaklu estiż li jmur lil hemm l-isfijiet li anke aħna nkunu preżenti bħalma kien l-ewwel ċenaklu li kien fih 120. 120 ma kinux l-Apostli. L-Apostli kienu 12. Però kien hemm numru kbir ta' dixxipli. Biex ngħidu hekk kien hemm iktar dixxipli milli Apostli. Hemmhekk għandna din il-Knisja li miġbura flimkien titlob l-Ispirtu Santu. U allura eżistijej dan is-sinodu tal-isfijiet bejn il-5 u 19 Ottubru ta' din is-sena irid ikun anke ċenaklu ta' talb. Fejn aħna irridu nitolbu aħna nistgħu ninaqdu spiritwalment eżistijej. Ma l-isfijiet nitolbu din il-grazzja biex il-mulejja tiddawl anke lilhom iddawl il-Papa biex jagħtuna direzzjoni, orjentament li nistgħu ngħidu tkun bħalma qalu l-Apostli fil-Konċilju ta' Ġerusalemm l-inna u l-Ispirtu Santu derinna u mbagħad qalulhom x'għandhom jagħmlu f'dak il-każ fil-każ taċ-ċirkonċiżjoni.
Diġà nafu li ħareġ dokument tal-Knisja dak li kun jista' jsibu anke fuq l-internet fuq il-website tal-Vatikan jgħidulu lineamenti, jiġifieri huwa bażikament is-survey illi il-kwestjonarju li tqassam madwar id-dinja kollha inġabdu r-riżultati ġew preżentati f'dan id-dokument biex issa l-isfijiet jirriflettu fuqhom ukoll, ovvjament fid-dawl tal-kelma tagħha. Ir-rol tagħna l-maġġoranza kbira tagħna għandna sem attiv billi nitolbu. U qed nipproponi eżistijej xi ħaġa jekk tixtiequ tagħmluha jmien xi ħaġa ta' bil-fors. Però qed nipproponi r-rużarju tal-familja Mqazza ta' Nażaret. 5 misteri ibbażati fuq il-kelma tagħha illi jduru madwar il-familja Mqazza ta' Nażaret. Li nitolbuhom ovvjament bħal rużarju normali, però flok nimmeditaw il-rużarju tal-fer, tal-batija, tal-glorja u tad-dawl, nimmeditaw il-misteri tal-familja Mqazza ta' Nażaret. Ħan nipproponilkom 5 misteri. L-ewwel se ngħidulkom li huma u mbagħad nagħmlu riflessjoni qasira dwarhom. Jekk forsi xi ħadd minnkom jista' u jrid iġib xi bajra u karta biex jieħu nota ta' dawn il-5 misteri x'inhuma aħna ntikom daqsxejn ftit ħin qabel ma ngħid x'inhuma forsi tieħdu nota tagħhom. Li tkunu tistgħu anke daw titolbuhom jew flok rużarju normali, jew rużarju apparti, jew issibu ġurnata fil-ġimgħa tgħid tara ħan niddedika dil-ġurnata jien ħan nitlob iktar għall-familji. U allura ħan nitlob għar-rużarju, nitlob ir-rużarju tal-familja Mqazza ta' Nażaret. Anke l-parroċċi eżistijej, tistgħu tieħduh dawn il-5 misteri u tgħidu isma' bi preparazzjoni għas-sinodu. Min issa sas-sinodu ejjew darba fil-ġimgħa fil-parroċċja nitolbu ir-rużarju tal-familja Mqazza. Tistgħu anke tagħmlu dil-proposta eżistijej il-kappillani, is-saċerdoti tagħkom, il-kunsilli parrokjali. Laqdiet il-movimenti tistgħu wkoll tgħidu ejja nippruvaw ninaqdu flimkien iktar u nitolbu bi preparazzjoni għas-sinodu. Dan hija għamla ta' talb, mhux ħanati katekiżi fuq ir-rużarju, ir-rużarju huwa talba imprezzabbli eżistijej. Diversi darbi tkellim dwar u nibqa' nitkellem dwar u xi talba li l-Knisja tipproponilna flimkien mal-quddiesa, flimkien mal-liturġija tas-sigħat, it-talba tar-rużarju. Papa Ġwanni Pawlu II kiteb ittra sħiħa fuq hekk jiena stess eżistijej ktieb tistgħu ssibuh għall-bejgħ fil-libreriji reliġjużi Maltin ir-rużarju fil-familja, ir-rużarju tal-familja li fih hemm anke introduzzjoni tajba dwar ir-rużarju. Mbagħad dak iż-żmien kont ktibt anke 5 misteri oħra li imissu mal-żwieġ, ma' żwieġ fil-familja. Daw il-5 misteri qed nipproponi din id-darba imissu mal-familja ta' Nażaret. Anke għaliex il-Papa Franġisku eżisti l-ispirazzjoni ħatta minn hawnhekk, il-Papa Franġisku talab sabiex isir talb lill-familja Mqazza ta' Nażaret bitħejjel dan is-sinodu, mu speċjali fis-santwarju tal-familja Mqazza fi Spanja, fil-Knisja Santwarju tal-Oreto ġewwa l-Italja u fis-Santwarju tal-Annunzazzjoni fl-Art Mqazza. U allura hekk il-Papa qed jitlobna biex nitolbu lill-familja Mqazza, hekk li f'qalbina u nitlob hekk li nagħmel dil-proposta li nitolbu l-familja Mqazza ta' Nażaret forma ta' rużarju bitħejja għal dan is-sinodu. U ħanejdilkom dawn il-5 misteri. Ovvjament kull misteru jdur madwar Ġesu u kif il-familja Mqazza għexed dan, għax Ġesu jrid ikun iċ-ċentru tal-familja eżistijej. L-ewwel misteru huwa dan. Meta l-familja Mqazza vjaġġat lejn Betlem u twieled Ġesu. Meta l-familja Mqazza vjaġġat lejn Betlem u twieled Ġesu. It-tieni misteru meta l-familja Mqazza preżentat lil Ġesu fit-Tempju. Meta l-familja Mqazza preżentat il Ġesu fit-Tempju. It-tielet misteru meta l-familja Mqazza liqet għandha lir-rajja u lill-maġi. Meta l-familja Mqazza laqet għandha lir-rajja u lill-maġi. Ir-raba misteru meta l-familja Mqazza għexet bħala refuġjata fl-Eġittu u wara marret tgħix Nażaret. L-raba misteru huwa meta l-familja Mqazza għexet bħala refuġjata fl-Eġittu u wara marret tgħix Nażaret. Il-5 misteru meta l-familja Mqazza fitxet u saħbet il-Ġesu mill-ġdid fit-Tempju. Dawn 5 misteri jekk forsi xi ħadd ikun tisibhom fuq il-Facebook tiegħi Father Hayden Williams
tistgħu ssibuhom immedjatament wara illi jkun hemm din it-taħdita fuq ir-radju. Tistgħu titlu fuq il-Facebook u ssibu anka dawn il-misteri miktubin hemmhekk. Ħanatikom eżistijej ftit ħsieb qasir fuq kull misteru li anka meta nġu biex nitolbuh jista' jgħinna hekk nikkontemplaw u naħsbu għax importanti li aħna rużarju jgurdu naħsbu fil-misteru li nkunu din nikkontemplaw. Ir-rużarju tidaħħalna f'dak il-misteru biex aħna nnaqdu iktar ma' Ġesu permezz ta' Marija. L-ewwel misteru ta' familja mqazza vjaġġat lejn Betlem u twieled Ġesu. Bdejt minn dan il-misteru partikolari u mhux pereżempju meta l-Anġlu ħabbar il-Marija jew il-Ġuseppi, għax dak kienu momenti li jgħixuhom separati l-Madonna u San Ġusepp. Hawnhekk huwa l-mument li l-familja mqazza qed insibuha flimkien għall-inqas kont il-Vanġelu. Il-mument meta qegħdin sar iċ-ċensament minn Kirinu u ma ħajt imorru sabiex ikunu jistgħu jieħdlu f'dan iċ-ċensament f'Betlem. U allura hawnhekk għandna dawn l-aspetti li nistgħu nimmeditaw nitolbu dwarhom. L-ewwel ħaġa għandna familja li tuħu sehem fil-ħajja soċjali. Hemm iċ-ċensiment ħaġa ċivili. Il-familja ta' Nazaret, mudell għall-familja nisranija, ma tinqatax mill-dmirijiet ċivili tagħha. Tkun preżenti fil-ħajja tas-soċjetà kif kienet il-familja ta' Nazaret. U f'dan il-kuntest imbagħad li Alla kienet imexxi wkoll il-pjan tiegħu sabiex Ġesu jitwieled. Ġesu jitwieled anke f'dan il-kuntest li din il-familja qiegħda taqdi d-dmirijiet ċivili tagħha u hemmhekk Ġesu se jitwieled. Donnu su messaġġ sabiħ kif il-familja nisranija tittati l-Ġesu lis-soċjetà tagħna. Ovvjament dan f'kuntest anke partikolari li meta l-familja ta' Nazaret marret biex Ġesu jitwieled ma kienx hemm post għalihom. Ma kienx hemm post għalihom. Ma kienx hemm post biss tal-Ġesu mala l-Marija u laqas għal-Ġuseppi. Pjuttost ma kienx hemm post għal-Ġesu għax ma kienx hemm post għall-Madonna u għal San Ġusepp. U anka dina tista' tkun ta' riflessjoni għalina. Il-Ġesu xi drabi s-soċjetà tagħna taqtaw il-barra meta tibda taqta' il-viżjoni nisranija ta' żwieġ. Mhux il-Ġesu direttament. In-nies mhux ma laqgħux il-Ġesu direttament Betlem, laqqas biss rawh kien fġuf Marija. Imma warbu din il-koppja, il-Marija u l-Ġuseppi. U għax warbu l-koppja, warbu l-Ġesu. U allura anke f'dan misteru aħna nistgħu nikkontemplaw mela l-bżonn li l-familja nisranija tkun parti essenzjali integra fil-ħajja tas-soċjetà, tibqa' tagħti l-Ġesu fis-soċjetà anke jekk is-soċjetà tibqa' twarrab il-mudell tal-familja naturali u tal-familja nisranija kif irid Alla. Fit-tieni misteru meta familja mqazza ppreżentat il-Ġesu fit-Tempju. Hemmhekk għandna l-familja mqazza eżistijej il-Ġesu, il-Madonna, il-San Ġusepp. Okej din imorru għal ċerta riti u obbligi reliġjużi, però f'dak il-mument hemmhekk jintaqgħu ma' koppja anzjani din il-familja. U allura li l-xmunu l-għanna, allura f'dan ħin għandna dan nistgħu nagħmlu din ir-riflessjoni u nimmeditaw. Hekk il-familja li tkun miftuħa l-ewwel ħaġa l-kelma ta' Alla, li tisma' il-kelma li Alla qed jagħti. F'dan il-każ ġiet permezz ta' xmun u ta' Anna. It-tieni ħaġa anke l-ftuħ tal-anzjani. L-familji tagħna irdu jibqgħu jożżu l-anzjani u nsibu anke l-rol tal-anzjani fil-familji tagħna. U speċjali li jibqgħu jgħaddulna l-erf l-esperjenza tagħhom. Ewa momenti li dan il-Madonna kellha bżonn l-anzjani, San Ġusepp kellu bżonn dawn l-anzjani biex jagħtuhom dawl fuq binhom Ġesu. Allura il-bżonn f'dan moment nitolbu nikkontemplaw li l-familji ikunu miftuħin għall-anzjani fis-soċjetà tagħna fih dan l-istess familji tagħna. Fil-istess ħin naraw hekk din il-familja ta' Nazaret kemm kienet familja illi fil-verità tgħix dak illi f'ċirkustanza tagħhom ir-reliġjon ludija il-fidi falla kienet qed titlob li jmorru jippreżentaw lil Ġesu. Kienet familja radikali, ma kellhomx għalfejn għanidu għek, jiknitlu fċerti dettalji ma diċin nidħol fihom, naraw li anka jagħtu l-offerta tagħhom hija l-offerta tal-fqar f'dak il-moment. U allura hija sitwazzjoni fejn turina li m'hemm xejn xi jżommhom, anke l-faqar tagħhom ma jżommhomx milli jagħmlu dak li Alla jrid minnhom f'dan il-mument. Mela dak huwa t-tieni misteru.
it-tret misteru meta l-familja mqazza laqet għandha lir-rajja u lill-maġi. Dan huwa mument huwa realtà sabiħa ħafna. Waħda jtina Salluqa meta jilqaw lir-rajja u l-oħra jtina San Matteo meta jilqaw il-maġi. Jina qattom flimkien f'dan misteru. Għaliex? Għaliex ir-rajja eżistej kienu l-persuna ħanidu hekk li kienu daqsxejn l-outcome barranin fis-soċjetà, ma kunux dejjem il-qwajm mod tajjeb, ma kienx dejjem xogħol ħanidu hekk li tħares lejh bl-iktar mod tajjeb. Waqt li il-maġi kienu nies orrif, in-nies l-intelligenti, in-nies li għandhom ċerta għerf. U l-familja mqazza ta' Nażaret tinfetaħ għalihom it-tnejn. Tinfetaħ għar-rajja u tinfetaħ għall-maġi. Kemm sabiħa li anke hawnhekk irridu nirriflettu eżissi li fil-familji tagħna, il-familja ta' Nażaret hija mudell kif fil-familji tagħna aħna rridu ninfetħu għal kulħadd. L-ewwel neġġewwa fina. Hemm minnu raj u hemm minnu l-maġi, hemm minnu bravu u hemm minnu nqas bravu, hemm minnu intelligenti ħafna, hemm minnu qas intelligenti, hemm min għandu stil ta' xogħol u hemm min għandu stil ta' xogħol ieħor. Ma noqogħdux inqablu, ma ngħidux dak aħjar mill-ieħor, ma noqogħdux nagħmlu klassijiet bejnietna. Ma l-familja tkun post fejn kulħadd tħossu milquh u maħbub għal dak li hu. Hekk il-familja mqazza tilqa' kulħadd kemm lil-rajja u kemm lill-maġi li hemm kuntrast kbir bejniethom. Hemm fuq kull misteru nistgħu nagħmlu programm sieħ kull darba. Però f'dan mument nitolbu anke fir-rużarju tal-familja mqazza il-bżonn li ninfetħu għal kulħadd fil-familji tagħna. Ir-raba' misteru eżistej tal-familja mqazza huwa meta għexet bħala refuġjata fl-Eġittu u wara ma rettejx Nażaret. Anke hawnhekk għad dawn iż-żewġ mumenti tal-ħajja tal-familja ta' Nażaret flimkien f'dan misteru. Li naħseb li huma twali ħafna. Għaliex il-familja sħiħa ta' Nażaret tmur l-Eġittu? Għaliex Iżrael ma baqax sejf aktar għal Ġesu. Erodi irid joqtlu. Mela kif iċ-ċirkustanza f'dal pajjiż ma xi aktar sejf, il-familja issir refuġjata u tmur fl-Eġittu. Meta Erodi jmut, meta ċ-ċirkustanzi jiġu aħjar mela lura il-familja imqazza terġa' tmur lura f'Nażaret. Tmur tgħix hemmhekk. U anke hawnhekk eżistej ma nistgħux fiċ-ċirkustanzi ta' żminijietna f'dan il-misteru ma nitolbux għal tant familji refuġjati. Illi minħabba ċ-ċirkustanzi ta' pajjiżhom qed ikollhom jitilqu għax m'għadux aktar sejf tgħix f'pajjiżek. U dawn li qegħdin ifittxu il-post ta' rifuġju tagħhom Iżrael għax hemmhekk maret il-familja mqazza. Iżrael simbolu ta' fejn ir-refuġjati nifittxu rifuġju, però mhux biex jibqgħu fih biex imorru lejn Nażaret tagħhom biex isibu l-post propja fejn jistgħu jikbru jifirixxu bħala familji. Dan drabi aħna Malta, xi drabi aħna Iżrael, xi drabi aħna Nażaret, xi drabi aħna l-Eġittu, skużawni b'Iżrael, u xi drabi Nażaret. L-Eġittu huwa meta aħna din nilqu refuġjati mhux biex jibqgħu hawn imma biex jmorru x'imkien ieħor, u aħna Nażaret meta nilqgħu familji biex imbagħad jibqgħu jgħixu magħna. Illi naf li dan huwa diskors illi mhux dejjem minżlilna faċli, daqqa jidħol ċerta sentiment, daqqa jidħol sentiment ieħor. Naħseb il-familja ta' Nażaret tispirana, tkun ta' dawla lina f'dan mument u f'daw ċirkustanzi eżistij li anke nitolbu għal familji refuġjati. Mhux biss refuġjati f'dan is-sens, però anke l-familji li huma persegwitati. Familji huma persegwitati minħabba Ġesu, minħabba l-fidi tagħhom. Familji li m'għadux aktar sejf. Malta m'għadix aktar sejf għal ċerti familji nsara. Familji ġu persegwitati għaliex jgħixu l-Ġesu, għax iżommu l-Ġesu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħhom. Malta mhijiex dejjem sejf għal familja nisranija eżistij. Xi drabi aħna bħala nsara nistgħu nkunu refuġjati f'pajjiżna. Imma mhux ħanidħol f'dawn id-dettalji. Ma biex nurikom isir f'dan il-mument nistgħu nitolbu f'dan l-ispirtu. Imbagħad il-ħames mument, il-ħames misteru, meta l-familja mqazza fittxet u sabet il-Ġesu mill-ġdid fit-tempju. Nafu eżisti hekk dawn huma kollha mumenti li l-familja mqazza tgħixhom flimkien, mhux il-Madonna li hija San Giuseppe li hija Ġesu għalih. Dan is-sabiħ ta' dan ir-rużarju ta' familja mqazza li jgħixuhom flimkien u anke hawnhekk nistgħu nitolbu nirriflettu. Hekk fuq il-bżonn illi aħna nfittxu lil Ġesu bħala familja. Marija u Giuseppe flimkien ifittxu lil Ġesu. Meta l-Madonna tiltaqa' ssibu lura fit-tempju tgħidlu missierek u jien fittxejnik qalba maqsuma għalfejn għamiltilna hekk. Hija sinjal ta' dil-familja li trid il-Ġesu fiċ-ċentru. Tibqa' tfittex
Allura l-bżonn li nitolbu eżisti f'dan il-moment biex fil-familji tagħna jibqgħu jħallu l-Ġesu fiċ-ċentru tagħhom u jfittxuh jekk hemm bżonn b'qalbhom maqsuma. B'qalbhom maqsuma. Fl-istess ħin dan Ġesu ħajsibuh fit-tempju. Jekk nistgħu ngħidu hekk, Ġesu qallu ma tafux li għandi nkun f'daklu ta' missieri. Il-Ġesu insibuh fil-familji tagħna daqskemm aħna nagħmlu rida tal-Alla, daqskemm nkunu familji li qegħdin nagħmlu ngħixu rida tal-missier fil-ħajja tagħna. Daqskemm familji li qegħdin ngħixu l-ħajja tal-familja fil-Knisja u mal-Knisja. Għaliex fil-Knisja u mal-Knisja aħna nsibu rida tal-Alla lina, barra mill-Knisja ma nsibux ir-rida tal-Alla l-bniedem. Dejjem bżonn nifhmuha ħbib tiegħi. Barra mill-Knisja ma nistgħux insibu r-rida tal-Alla għall-bniedem. Barra mill-Knisja nsibu l-proġetti tal-bniedem għall-bniedem. Imma mhux ir-rida tal-Alla għall-bniedem. U allura anke dan il-misteru jista' jgħinna sabiex nfittxu lil Ġesu fit-tempju fil-Knisja sabiex hemmhekk insibu rida tal-Alla permezz tal-Knisja għall-familji tagħna. Jalla eżistijej dan ir-rużarju tal-familja ikun tajnuna kbira għalikom u tajnuna lina bħala Knisja aħna u inħejruħna għas-sinodu tal-isfijiet dwar il-pastorali mal-familja fi żminijietna.